Wara li jissaddew 3 ijiem il-persuna li nhar il-ġimgħa weqgħet fil-baħar ħdejn Santiermu, sfortunatament għadha ma nstabitx. Dan il-każ seħħ fl-10 ta' frar li għadda fid-daħla ta' Marsa Mxett u issa ġie konfermat li r-raġel inġar mill-baħar huwa Finlandiż ta' 42 sena. It-tfittxija għal din il-persuna bdiet dakinhar stess li ġara l-każ, iżda wara 3 ijiem ma kien hemm ebda żvilupp. Il-Forzi Armati għamlu tfittxijiet fil-baħar taħt il-forti ta' Santiermu u anke fiż-żona ta' Tinje. Wara li l-ġimgħa l-ħabta tas 2:15 ta' wara nofsinhar, il-pulizija kienu rċivew rapport li xi ħadd ra persuna tiġi mkaxkra mill-mewġ meta kien pjuttost viċin il-baħar. F'dak il-ħin iż-żona tal-port kienet maħkuma minn riħ qawwi u mewġ għoli. Hekk kif l-għada tal-inċident il-mewġ naqas ġmielu, għad-das tal-Forzi Armati nniżel fil-baħar bl-AFM tissokta bit-tfittxija għal dan il-Finlandiż iżda l-isforzi rriżultaw fin-negattiv. L-istess ħidma kompleta anke 2 filgħodu bil-Pulizija, l-Forzi Armati u s-CPD għadhom għaddejjin bit-tfittxija tagħhom għal dan ir-raġel barrani.